Studju dwar il-ħiliet differenti tal-istudenti fl-iskejjel tal-Istat maħruġ mill-Organizzazzjoni għal Kooperazzjoni Ekonomika u l-Iżvilupp wera qabżiet kbar li għamlu l-istudenti fl-iskejjel pubbliċi Maltin. L-istudju magħruf bħala PISA jsir fuq numru mhux ħażin ta' studenti fl-iskejjel tal-Istat fejn jikkonsisti f'eżami li jsir għall-arrieda u s-sena l-oħra dan sar mal-istudenti li kienu fil-5 sena tas-sekondarja. L-istudju wera li l-istudenti fl-iskejjel tal-Istat laħqu punteġġ ta' 417, żieda kostanti mill-istudju li sar fl-2009 u 6 snin wara. Anki fix-xjenza l-istudenti għamlu pass il quddiem fejn fl-2018 intlaħaq il-punteġġ ta' 428. Fil-Malti l-istudenti laħqu punteġġ ta' 448, punt aktar mill-istudju li kien sar 3 snin qabel. L-akbar passi ta' xgant saru fil-matematika fejn l-istudenti Maltin żammu punteġġ għoli ta' 443 li jisboqsow minn dak li kisbu l-istudenti ta' 9 snin qabel. Intant mill-istudju ħarġu wkoll fatti pożittivi dwar l-għalliema fl-iskejjel tal-Gvern. It-tfal fuq il-bank tal-iskola jaraw li aktar minn 3/4 tal-għalliema huma entużjasti waqt li jagħtu lezzjoni u anki jieħdu pjaċir jgħallmu. Anke l-aspett uman li l-professjoni tal-għalliema titlob dejjem ġie notat mill-istudenti. Fil-fatt aktar minn 80% tal-istudenti wieġbu li nataw l-għajnuna u l-appoġġ mill-għalliema fid-diffikultajiet tagħhom. Dwar l-interess qawwi tal-għalliema fl-istudenti tagħhom, dak irreġistrat kien ogħla mill-medja tal-istudju li jsir f'għexieren ta' pajjiżi. Intant fl-istudju tal-PISA ħareġ li n-nuqqas tal-għalliema fil-qasam edukattiv affettwa ferm inqas fl-iskejjel Maltin milli fl-iskejjel oħra barra minn Malta fejn sar dan l-istudju. Fl-istess studju l-istudenti bniet marru aħjar mis-subien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.